Il-logħob u l-kliem għandu bosta suriet, fosthom dik ta' board games u tal-logħob bil-karti. L-edukatur Karl Scicluna iddiskuta l-gost u l-importanza ta' dan il-logħob, b'referenza partikolari għal aq tagħha. Aq tagħha hija logħba oħra bil-Malti li saret bis-sem tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. L-isem aq tagħha għandu logħba daqsxejn bil-kliem għaliex għandu żewġ tifsiriet li appellaw għal din il-logħba. Waħda minnhom għaliex il-plejers iridu jaqtaw kemm jista' jkun kliem li jkun hemm fuq il-cards. U is-sens ieħor ta' aq tagħha huwa ta' meta inti tgħid lil xi ħadd biex jiskot, tgħidlu aq tagħha. Jiġifieri hawnhekk il-plejers iridu jqogħdu attenti illi meta jiddeskrivu, meta jippruvaw iħajru lil dak li jkun biex jaqta' kelma, ma jużawx ċertu kliem li jkun hemm fil-cards stess. Din il-logħba hija magħmula biss minn cards. Jiġifieri għandek 500 kelma, għandek vokabolarju differenti ta' 500 kelma li huma meħudin mill-oqsma kollha tal-ħajja. Jiġifieri jistgħu jkunu oġġetti, jistgħu jkunu annimali, ħlejja oħra, pjanti, siġar u anke għodot, affarijiet issib ġo xi garaxx, affarijiet li inti issib fuq il-mejda, fil-kċina, fejn il-baħar. Allura għandek għażla wiesa' ta' vokabolarju li wieħed isib dawn il-cards. Din il-logħba ssaħħaħ il-ħila tal-komunikazzjoni speċjalment bil-lingwa Maltija, għaliex ovvjament il-kliem huwa bil-Malti u huwa importanti wkoll illi d-deskrizzjonijiet li jsiru ikunu bil-lingwa Maltija. Issaħħaħ il-ħila tal-assoċjazzjoni tajjeb għaliex wieħed irid jassoċja dak l-oġġett partikolari li hemm fuq il-kard ma' affarijiet oħra li huma simili jew inkella li għandhom x'jaqsmu miegħu, jew li jkun hemm xi qawl jew inkella xi espressjoni relatata ma' dik il-kelma biex bekk ikun jista' jgħidhom. Element edukattiv ieħor huwa it-tagħlim ta' vokabularju ġdid għaliex għalkemm hemm kliem li jista' jkun forsi sempliċi u wieħed ikun familjari miegħu, ikun hemm anke kliem ieħor, pereżempju forsi xi għodda partikolari illi it-tfal jew min ikun qiegħed jilgħab il-logħba ma jkunux familjari miegħu u allura jkunu qegħdin jitgħallmuh permezz ta' din il-logħba. Din hija logħba illi l-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu tqassam b'xejn madwar l-iskejjel ta' Malta u Għawdex kollha u li kellha rispons pożittiv ħafna mill-għalliema u anke mit-tfal illi kellhom iċ-ċans jilagħbuha. L-interess fil-sinna jinżamm ħaj min-nies, mit-toroq sar-radju u t-televiżjoni. F'din ir-rokna se nlaqgħukom ma' Thomas Patch li flimkien mal-Professur Manuel Mifsud iħabbrek sabiex iżomm il-lingwa ħajja bi programm tar-radju bl-isem ta' Seħer il-Malti. Il-programm Seħer il-Malti ilu li beda huwa wieħed mill-eqdem u naħseb wieħed mill-iktar programmi tal-Malti illi baqgħu ħajjin, jekk mhux forsi l-iktar wieħed. Min bdieħ kien Charles Colleiro fil-fatt, illi ġietu din l-idea li għamel programm tal-Malti li kien jismu Kellimni bil-Malti. U li fih kien jiltaqa' mas-semmija fuq ir-radju u jitkellem magħhom u jwiġbuh bħala mistieden kellu lil Carmela Zoppardi. U dan għamlu sena sejrin hekk bejn l-2003 u l-2004. Mela morna ħafna snin lura. Imma mbagħad ġara li Carmela Zoppardi kien se jsefer għax mar jagħmel xogħol bħala kap ta' tradutturi fl-Unjoni Ewropea, u mbagħad ġejt mistieden jiena. U
għamilna żmien Charles Colero u jiena nagħmlu dan il-programm. Sakemm fil-2011-2012 bdejna nagħmluh jiena u Thomas Pace, daħal Thomas Pace, li huwa llum sieħbi u li ilna nagħmlu il-programm kif qed ngħidu mill-2011, ġifieri 10 snin prattikament nagħmlu dan il-programm. Il-programm sa dan it-tant bida l-ismu darbtejn minn kellimni bil-Malti għadda għal kelma bejnietna u mbagħad il-programm semmejnieh Seħer il-Malti. Aħna nqisu lil xulxejn komplementari. Il-sinna jitratta l-Malti fuq it-televiżjoni u Seħer il-Malti minn fuq ir-radju. Inkopru bej wieħed u ieħor dawk il-loqsma illi fihom b'xi mod jintuża l-Malti. Allura, pereżempju għandek il-mużika, il-lirika bil-Malti, allura il-programm jgħin fl-apprezzament tal-lirika tal-kanzunetta bil-Malti, pubblikazzjonijiet li jkunu għadhom kemm ħarġu, nlaqqgħu l-semmija tagħna mal-awturi u mal-pubblikaturi tal-pubblikazzjonijiet, suġġetti li l-semmija jinżlulhom għasel, id-dialetti pereżempju, nkatru l-apprezzament tas-semmija tagħna tal-Maltin lejn favori dialetti. Isnajja tant kliem illi nsibu bil-Malti u kliem sabiħ illi jintuża foqsma differenti, f'isnajja differenti ukoll nittrattaw fil-programm. Bla dubju mbagħad għandna l-idjomi illi inti għandek il-Malti użat mod mill-isbaħ u għalhekk il-programm jismu Seħer il-Malti għax bis-saħħa hekk ikunu nistgħu niskopru wkoll u napprezzaw aktar dan is-seħer, dan il-ġmiel tal-sinna. Fil-programm naraw ukoll li nlaqqgħu l-semmija ma' min ikun għamel xi teżi l-Università. L-Università fid-Dipartiment tal-Malti jsiru ħafna teżijiet interessanti naturalment fuq il-lingwa u allura naraw li minn żmien għal żmien ikonna studenti fostna hawnhekk nġibuhom magħna fl-istudio biex ikunu jistgħu jitkellmu fuq ix-xogħol ta' riċerka li jkunu għamlu. Il-programm ukoll nużawh biex nlaqqgħu l-semmija ma' xulxin. Li ġieli wkoll nistiednu semmija stess li x'implunna regolarment u nistidnuhom magħna biex ikunu jistgħu jagħtu l-kontribut ukoll u jiltaqgħu magħna f'dan l-ambjent tal-istudju. Jagħmlu popolari li huwa kif jgħidu l-Ingliżi user friendly. Min qiegħed jisma' qed iħossu wieħed minna. Fil-fatt aħna il-programm ngħidulu il-mejda ta' nhar ta' Sibt fejn aħna mdawrin kollha mal-istess mejda u m'hemmx professuri u nies li ma jafux. Aħna il-koll qegħdin fl-istess ilma, il-koll Maltin li qegħdin niggostaw nieħdu pjaċir bil-programm tagħna. U b'dan il-mod għalhekk naħseb li huwa popolari u qed isir dejjem iktar popolari għax in-nies iħossuhom verament f'darhom u jieħdu sem ara kemm hu hekk kemm nies li huma forsi avvanzati ħafna fil-kultura u kemm nies li laqas biss jafu jiktbu il-Malti imma għandhom ħafna x'jagħtuna, aħna nemmnu li għandhom ħafna x'jagħtuna u fil-fatt qegħdin jikkontribwixxu wkoll. U qed nippruvaw ndaħlu dejjem din l-idea illi il-Malti tafu għax kellna wisq programmi fl-modi fejn qisu il-messaġġ kien jgħaddi li inti ma tafx tiktbu l-Malti, inti ma tafux il-Malti u jinġejtaw biex nagħlmek. Mhux hekk. Aħna il-koll qegħdin fl-istess livell, qed nitalmu minn xulxin, aħna nitalmu ħafna mis-semmija tagħna. Paul P. Burch huwa magħruf bħala rumanzier u bħala kittieb dwar is-snajja ta' pajjiżna. Imma huwa wkoll novellier, jiġifieri kittieb ta' stejjer osra. Burch qasam magħna xi riflessjonijiet dwar il-kitba tan-novella. Il-novella għandha ġeneru partikolari, għandha
hemm sena partikolari kif tikteb in-novella. N-novella trid tibda. Ovvjament tu tispiċċa bħal kull xogħol ieħor. Ma tixħallih bla tmiem. Però n-novella għandha dik il-karatteristika li f'qosor ta' kliem u f'qosor ta' paġni trid tgħid ħafna, trid tibni l-istorja, trid tibni l-karattru u fl-aħħar jekk ittieħed dik it-tidwira bħala sorpriża tkun aktar novella li tħalli toma tajba mal-qarrej. It-temi li nittratta jiena fin-novelli tiegħi mhux fin-novelli biss ma kollu fil-kitba kollha tiegħi. Ma dawk it-temi li juru il-bżonn tal-ħolqien madwari, ir-reazzjoni tiegħi mal-ħolqien madwari. Din ħafna min-nies ma tantx irrealizzawha li l-ewwel reazzjoni li jagħmel il-bniedem huwa mal-ħolqien madwaru mal-oħra mal-annimali li hemm madwarna, mal-ambjent li hemm madwarna. Għaldaqstant jiena meta nara illi jkun hemm ċertu il-ħolqien qed isofri qiegħed mhux għaddej minn ħwejjeġ illi jiena nara li huma xierqa jimkella tajbin skont jiena dejjem sewwa għax il-letteratura dejjem suġġettiva mhux vera. Hemm bħalma il-novella, bħalma il-poeżija, bħalma il-romanz u l-kumplament. Huma suġġettivi, allura meta nara dawn in-nuqqasijiet fil-ħolqien madwari bla marrid ikolli mitt il-pinna mal-karta illum bil-kompjuter u nikteb noħloq nivvinta storja ġrajja ibbażat fuq dak illi aktar xrajt. Kittib irid bil-forsi tella mill-esperjenzi tiegħu, mill-bir tal-esperjenzi tiegħu. Weġat huwa wieħed minn 3 kotba li huma l-qalbi ħafna, 3 sensiliet ta' novelli li wieħed kien jismu Beżat, it-tieni wieħed jismu Demat u t-tielet wieħed jismu Weġat. Dawn huma kollha Weġat huma novelli kollha li juru kif juru l-isem, anke Beżat u kif juru Demat huma t-tribulazzjonijiet li għaddi minnhom il-bniedem. Ħarsita kienet fuq l-arloġġ, is-sitta u nofsa filgħodu. 6 kienu 8 għalija, jew nofsinhar. Kien ikun xorta waħda, ħin wieħed, ħajja waħda, rutina waħda, dieqa waħda. Il-marma ċaqalqitx iżda qadet tisma' ħsejjes mill-kamra tal-banju, faċċata tas-sodda tagħha. Xewqat kbar li dejjem xtaqet u li ma waslu qatt. Tixtieq u ma tafx x'ixtieq. Tistenna u ma tafx x'tistenna. Għall-elf darba f'ħajjitha, il-mara ħarset lejn l-amara ta' kamritha. Amara tiswa l-flus u sabiħa. Iżda xorta waħda, bla ma taf kif u għaliex ħassitha imdejqa. Għall-elf darba f'ħajjitha ġiblet il-liżara l-fuqha, tattit sewwa u qadet tħares li nitbajja fis-saqaf. Il-frix mgerfex madwarha. Għall-elf darba qadet tara d-disinji ta' saqaf qiegħed jimbarxu l-immulawn. Ħarsitha fil-bjuda li darba kellu, ħarsitha fil-bjuda li issa jistess tilfet. Għad nikteb novelli ma tistax ma tibqax tikteb. Għalkemm jasal żmien li tgħid u taħseb li ktibt li kellek tikteb u qed li kellek tgħid, però xorta jibqgħu jsiru inċidenti madwarek, tibqa' tintabaħ li ġara xi ħaġa. Bla ma trid tivvinta, toħloq storja inti bla ma trid inti. Il-moħħ jaħrab. Ġieli anki tkun rieqed bil-lejl sewwa u tqum għall-arrieda u tara mill-ewwel tarri għaddej b'istorja qed toħloq storja bla ma trid u waqtiet għall-kittieb huma sagri dawk huma waqtiet illi ma jistax ma jaħtafhomx il-kittieb. Ġieli nkunu qegħdin nieklu, ġieli nkunu qegħdin il-quddiesa, ġieli nkunu qiegħed nagħmel xi ħaġa oħra jien nagħllim. Ġieli nkunu qed nagħllim jiġi ħsieb kemm nikteb kelma dwaru biss daqshekk, sema, u mbagħad wara bla ma jrid il-moħħ jieqaf dak il-ħin nibqa' ngħaddej b'dak li nkun qed nagħmel mod ieħor sewwa u meta tara dik il-kelma jerġa' jibda il-sensiela ta' ħsibijiet li jkunu ġew bla ma trid ikunu jerġgħu jiġu u taqbad l-istess sensiela. Is-sena tal-interpretar hija kuġina tas-sena tat-traduzzjoni. Il-lettriċi Nadja Saliba laqet l-istedina tagħna biex tfissrilna sewwa sew x'nifhmu bil-kelma interpretar u sabiex tgħaddilna tarif dwar l-isfidi u l-opportunitajiet marbuta ma' dan ix-xogħol.
L-interpretar huwa għodda, huwa mezz ta' komunikazzjoni li jippermetti żewġ minn nies jew iktar li jitkellmu lingwi differenti sabiex jikkomunikaw bejniethom permezz tal-interpretu li jkun qiegħed jgħin biex nelbu l-ostaklu tal-lingwa u jista' jgħaddi l-messaġġ bejn il-parteċipanti jew il-persuni involuti. L-interpretar huwa differenti mit-traduzzjoni għal fatt li jinvolvi ħafna immedjatezza. Ġifieri inti titiraġixxi għas-sitwazzjoni dak il-ħin, ovvjament jirrikjedi ħafna preparazzjoni, mhux biss ta' vokabularju u anke l-arfin tal-lingwa, imma anke l-arfin tas-suġġett li se jiġi diskuss għaliex ħafna mid-drabi anke f'kuntesti Ewropej għandek esperti jew ministri li qegħdin jiddiskutu suġġett partikolari, allura inti bħala interpretu tkun ippreparat daqs li kieku inti taf dak is-suġġett bħalhom. Allura tkun għandek għodda lingwistika b'saħħitha u fl-istess ħin ukoll għodda ta' komunikazzjoni sabiex inti tkun taf iżżomm ir-relazzjoni bejn il-parteċipanti għaddejja kif mixtieq. Bħalissa biex wieħed isir interpretu il-progress huwa li l-ewwel ikollok degree fi kwalunkwe qasam, ġifieri mhux bil-fors lingwistika. Tista' tkun ġej mill-mediċina, tista' tkun ġej mill-liġi. U mbagħad tapplika l-master tal-interpretazzjoni li għad maqsum fuq sentejn u wara l-ewwel sena inti tista' ġib il-kwalifiki bħala interpretu u bihom taċċedi wkoll għal eżamijiet fosthom anke dawk tal-akkreditazzjoni mal-istituzzjonijiet Ewropej. Lokalment l-opportunitajiet huma ftit għaliex biex jaħdem interpretu jekk taħdem f'kuntest ta' konferenzi, irid ikollok konferenzi li qed jiġu organizzati, ġifieri il-maġġor parti tax-xogħol fejn tidħol interpretazzjoni simultanja qiegħed mal-istituzzjonijiet Ewropej, però permezz anke tal-istudji li jistgħu jsiru Malta, preżentament fl-Università ta' Malta, wieħed jista' mbagħad jaċċedi u jagħmel eżamijiet mal-istituzzjonijiet u jsir parti wkoll mit-teams ta' interpreti li għandna bbażati ġewwa Brussell u Strasburgu. Bħala interpretazzjoni naħseb illi jgħin ħafna biex il-lingwa tibqa' ħajja għaliex qed nevolvu anke ma' żminijiet u qed nevolvu ma' diskussjonijiet illi aħna nkun qed nipparteċipaw permezz tal-interpretazzjoni fihom. Ovvjament il-lingwa Maltija hija waħda mill-lingwi uffiċjali tal-Unjoni Ewropea u għalhekk anke permezz tal-interpretazzjoni nkunu nistgħu nisimgħu u nitkellmu bil-lingwa bil-Malti. Għalhekk ġifieri anke bħala interpretu rid ikollok livell ta' Malti attiv b'saħħtu ħafna, apparti li tkun qed tifhem il-lingwi l-oħra li minnhom qiegħed tinterpreta. Minkejja ċ-ċokon ta' pajjiżna, insibu diversi ġeneri differenti tal-għana, bħal dak filgħoli, il-botta u risposta, tal-banju u tal-fatt. F'din ir-rokna se nitkixfu ftit dwar tal-aħħar, jiġifieri dwar l-għana tal-fatt. Twajla ġuvni ta' żgħira, dawna kellhom sib xulxin, it-twajla semmejta kelina. L-għana tal-fatt hija essenzjalment ballata li għandha mnejn tkun fittizja, mhux bil-fors tal-fatt. Però tista' tkun fatwali, jiġifieri din tkun għana li hi miktuba, tista' tkun storja bażata fuq xi ħaġa li ġrat, pereżempju fl-1948 kien hemm serqa kbira tas-salarji ta' min kien jaħdem mal-ammiral. U hemm fatt bħal dak, tista' tkun ballata fittizja pereżempju dwar tifel li miet bikri jew li qatlitu ommu u dat tifel qed jindirizza lill-ommu. U tista' tkun anki taħlita, pereżempju waqt l-elezzjoni ġenerali ta' 62 kien hemm il-Mintoff Story
li kienet kantat minn ċertu għannej kienu jgħidulu il-Papa, naturalment bħala xi ħadd li kien jappoġġa lil Perit Domenico Mintoff, u dan kien fatt li jirrakkonta l-istorja ta' Mintoff minn twelidu. Is-sena tnejn kienet isa nofs fittizja u nofs fatt, għaliex għalkemm dak li kienet jgħid f'ħafna dettalji kien veru, f'affarijiet kien hemm xi affarijiet li jkunu madudin bħala żbalji minn storiku. Per eżempju, id-data, il-sena ta' twelid ma kienetx eżatta u kien hemm affarijiet oħra hekk. Però kienet interpretazzjoni tal-ħajja ta' Mintoff bħala eroj qed jiġġieled kontra forzi kbar kontrih. U allura mill-fatti din l-għana imxiet biex saret speċi ta' epika. Kien jaħdem Martinu, tifel qawli tan grazzjuż, ix-xogħol kien laxqata qalbu, bila qal jibsa għall-flus. Hemm ħafna tajbin li kważi niskrupla nsemmi ftit għax inħanħalli xi nies barra. Għaliex fil-fatt il-vuċi issir ftit iktar importanti, però issib għannejja bħal Ċikku De Giorgio tal-Fjuri. Il-Bambocciu kien kiteb ħafna li huma magħrufin. Il-Budaj Franz Baldacchino kien importanti għaliex kien wieħed minn dawk li adatta il-poeżiji miktubin biex jinqraw, per eżempju ta' George Zammit, għall-għana. Forsi fil-kamp tal-fatt l-iktar wieħed innovattiv fit-tieni parti tas-seklu 20 kien Franz Baldacchino, għaliex hu kienet jipprova, mhux kien, għamel hekk li idaħħal anki il-proża fl-għana, ġifieri kellu partijiet li kien jsu jitkellimhom. Ġifieri li kieku kelli nsemmi wieħed biss minħabba l-innovazzjoni tiegħu insemmi lil Franz Baldacchino, imma kien hemm ħafna oħra tajbin. U fl-ewwel parti tas-seklu 20 probabbilment kien Carmelo Cardona it-tapp li kien ħareġ disk fis-snin 30 u jekk nista' nżidda dettall, kien probabbilment dan id-disk li kien jindaq fil-jukebox taż-Żejtun li kien jħobb jisma' Franz Baldacchino meta kien tifel. Rajtu xġara la kelina, għax ma zawġa impikat, għabija id-tantazzjoni, anke l-bena abbandona dritta ħsiba, darba tnejn tlieta, sabiex wara l-emma tinkwita. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.